Din hija Roberta Saliba, tfajla ta' 21 sena li saret ta' 15-il sena. F'intervista ma' One News, Roberta titkellem dwar kif ħajjita inbidlet minn studenta fuq il-bank tal-iskola għal bir-responsabilità ta' binta Alexandra li llum għandha 5 snin. Hija tirrakkonta l-ħsus li għaddew minn moħħha meta saret taf li qiegħed ilha. Qalet li beżet u ma kienitx taf kif kienet se tagħti l-aħbar lill-ġenituri tagħha u lil sħaba. Il-biża li kelli li forsi naf niġi mkeċċija mid-dar u joħduha vera ħażin ovvjament. It-tieni ħaġa kif ħanajt l-sħabi tal-iskola, forsi niġi bullied, manka ħabba teachers u hekk u l-assistant heads u l-head, forsi ma jiċċettawniex. Tirrakkonta meta bdiet timmaġina li ħajjita ħad tispiċċa u meta għamlet it-test ta' tqala ma' s-sieħeb tagħha għax beżet li jaqbdu għall-ġenituri tagħha. L-aħbar fis-sens aħna ddeċidejna tnejn li aħna ovvjament għax min jgħidlek forsi mur għamel abort. Jiena dik l-ewwel ħaġa li għatlu ma rridx. Jiena t-tifla nippreferi nbati u nispiċċa literalment ħażina ħafna li nagħmel kollox għalija milli għalija. Roberta qaltilna li omma ħaditha bi kbira, iżda mill-ewwel ta' tal-appoġġ tagħha kif għamel ukoll missiera sal-lum il-ġurnata. Għant li issa ngħidu l-missiera kien hawn inti flimkien u għant li jiġifieri ħaddini kull għajnuna li għandi bżonn. Illum il-ġurnata s-sapport li sibt minn għandhom ħafna hija kbira. Hija qalet ukoll li sabet appoġġ kbir mis-servizz Għoża li joffri għajnuna lit-tfal li joħorġu tqal ta' eta żgħira. Roberta qalet li tħossha mweġġa b'kummenti ostili fil-medja dwar tfajliet bħala li jgħaddu minn din l-esperjenza. Meta nara dil ħaġa tinkwetani ħafna u tbeżżani għax speċi nibża li t-tfajliet kollha li forsi esperjenza u bħalma esperjenza jiena jibdew jaqtaw qalbhom ħafna li ħafna drabi jekk jagħmlu. Ma jaqtawx qalbhom u jkomplu bħajjithom, il-ħajja qatt ma wafqet fil-verità, jistgħu jkomplu għaddejjin biż-żożija tagħhom. L-importanti ovvjament nieħdu t-tfal tagħna sew u nedukawhom sew ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.